Il-Kummissjoni Venezja ħarġet rapport opinjoni finali tagħha dwar l-10 abbozzi ta' liġijiet li tresqu fil-Parlament u li kienu suġġett tal-opinjoni tal-istess Kummissjoni fix-xhur li għaddew. Bi kliem ċar, il-Kummissjoni Venezja kkummentat dwar il-ħeffa tal-proċess leġiżlattiv li ressaq Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela favur riformi kostituzzjonali u istituzzjonali. Il-Kummissjoni Venezja kkummentat favorevolment dwar 6 minn 10 riformi leġislattivi li emendaw il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna u li kienu jeħtieġu l-vot taż-żewġ terzi fil-Parlament. Fil-fatt dawn il-liġijiet li ressaq il-Gvern kienu sabu l-qbil unanimu tal-Oppożizzjoni. Fi stqarrija l-Gvern qal li huwa pożittiv li l-Kummissjoni Venezja tirrikonoxxi l-ħidma tal-amministrazzjoni mmexxija mill-Prim Ministru Robert Abela fuq riformi li kienu ilhom fuq il-karta u suġġetti ta' diskussjoni għal snin twal. Fost ir-riformi li daħlu kien hemm il-prerogattivi li kull Prim Ministru Malti sallum dejjem żamm f'idejh, fosthom il-ħatra tal-Prim Imħallef u tal-ġudikanti u l-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija. F'dawn il-ħatriet il-Prim Ministru reħa l-poter min idu fost oħrajn karigi għoljin imtlew wara sejħiet pubbliċi. F'kummenti ma' One News il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammitlu qal li r-rapport jixed ix-xogħol li sar mill-Gvern. Huwa rapport favorevoli li jirrikonoxxi x-xogħol tajjeb li għamilna fejn tidħol il-ġudikatura tagħna, poteri ġodda l-President, fejn tidħol il-ġlieda kontra l-korruzzjoni, fejn jidħlu checks and balances ġodda fost l-istituzzjoni tagħna. Il-Gvern ħa nota wkoll tal-osservazzjoni li għamlet il-Kummissjoni Venezja dwar 4 riformi oħrajn li għadhom suġġett ta' diskussjoni fil-Parlament Malti u fakkar fit-tħejjiet li qed isiru mill-President tar-Repubblika twaqqif tal-Konvenzjoni Kostituzzjonali. Fit-tweet il-Prim Ministru laqab b'sodisfazzjoni r-rapport tal-Kummissjoni Venezja. Dan jikkonferma li l-Gvern qiegħed isaħħaħ u jissepara l-poteri saħaq Dr. Abela li saħaq ukoll li ħadd ieħor qed jgħid li l-Gvern qiegħed ikaxkar saqajh. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-Kummissjoni Venezja tat ċertifikat pożittiv ieħor li riformi kostituzzjonali bla preċedent li implementa l-Gvern. Temm jgħid li l-Maltin huma kburin pajjiżhom u kburin li l-opinjoni tal-Kummissjoni Venezja tikkonferma x-xogħol kbir li twettaq il-Gvern u l-Prim Ministru Robert Abela.